Il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri qal li quddiem din is-sitwazzjoni ta' riħ estrem li mistennijiet la qawwa ta' forza disa importanti li ma jittieħdux riski u enfasizza li m'hemmx aħjar mill-prevenzjoni. Qal hu għalhekk li l-Gvern ħareġ qatta deċiżjonijiet fosthom li l-ġenituri li ma jibgħatux l-itfal l-iskola jiġu skużati. Dr. Camilleri qal li l-iskejjel kollha se jiftħu b'mod normali għajr għall-iskejjel tal-Istat tal-Mellieħa, San Pawl il-Baħar u l-Awra u dan minħabba li f'dawn l-iskejjel jaħdmu ħafna li ma minn Għawdex li mhux se jkunu jistgħu jaqsmu lejn Malta minħabba li s-servizz tal-GoZo Channel jinsab wieqaf. Spjega li l-istess ħaġa tapplika għaċ-Child Care Centers. Deċiżjoni oħra dik li tlieta mhux se jinġabar l-iskart u għalhekk ħadd m'għandu joħroġ il-borża s-sewda dan biex jiġi evitat li l-boros itiru mat-toroq. Dwar il-ħaddiema tas-servizz pubbliku, il-Ministru Camilleri qal ukoll li dawk il-ħaddiema li x-xogħol tagħhom jippermetti li jaħdmu mid-dar huma mħeġġa jagħmlu dan. Il-Ministru Camilleri qal ukoll li l-Pulizija se jkollhom żieda ta' uffiċjali f'pożizzjonijiet strateġiċi. Qal li t-twissija hi li min m'għandux bżonn joħroġ ma joħroġ. L-appell tagħna allura illi kulħadd jieħu il-prekawzjonijiet. Prekawzjonijiet kif ħajidħol fihom aktar fid-dettall id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili, sew jekkux li persuni ma jmorrux postijiet fil-għoli, sew li ma nħallux affarijiet li jekk itiru jistgħu weġġaw lil ħaddieħor, li ma jiġux ipparkjati vetturi mal-kosta laqas li n-nies imorru viċin il-kosta u viċin il-baħar u naturalment xogħlijiet fil-għoli, scaffolding. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colleiro wkoll enfasizza li l-pubbliku qed jintalab li jekk mhux neċessarju joħroġ jibqa' ġewwa għal li sa 2 wara nofsinhar il-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili diġà issejħu imma mhux fuq inċidenti kbar għal iżda li b'dak li hu imbassar fis-sigħat li ġejjin il-Protezzjoni Ċivili tistenna li se jkollha ammont mhux ħażin ta' sejħiet għal hu għalhekk li l-Protezzjoni Ċivili qed taħdem b'sistema li fiha hemm pumpiera stand-by għal kull emerġenza li tista' tinqala. Is-Sur Colleiro appella lil pubbliku biex jużaw in-numru 112 strettament għal każi ta' emerġenza biss. Dak li kollu li jista' jiġi post kif ġaħedna għandu jsir darb'oħra. Wieħed għandu jevita jekk għandek problema fuq il-bejt bħalissa il-maltembata diġà bdiet mhux il-ħin jekk għandek xi jagħtu ta' tank, jekk hemm xi solar panel qed jiċċaqlaq, mhux il-ħin li tipprova titla' fuq il-bejt issa biex torbot u tipprova tirranġa l-affarijiet illa li tkun qiegħed f'periklu dirett. Id-Deputat Kummissarju Kenneth Haber qal li l-Korp tal-Pulizija jinsab preparat għal din il-maltempata u żied l-uffiċjali fosthom fejn jitlu telefonati 112 tal-RIU u tat-traffiku. Il-Logotenent Amadeo Busuttil appella lil pubbliku jevita li jmur ħdejn dajjes u opri tal-baħar.